Permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet, il-ħamis filgħodu il-mexxej Laburista Joseph Muscat flimkien mal-President tal-Partit Laburista Stefan Zrindzo Azzopardi u Segretarja tal-Eżekuttiv Lidja Bela nidew l-ewwel kungress tal-Partit Laburista. Dan ser ikun ukoll l-ewwel kungress li qatt sar minn partit politiku f'pajjiżna. Il-kungress oriġina minn deċiżjoni li ttieħdet fl-2008. Dik li tintuża għodda ġdida biex jittieħdu deċiżjonijiet maġġuri. L-ewwel darba li partit politiku għaw Malta qed jieħu il-pass pjuttost kuraġġuż li fl-istrutturi tiegħu jippopolarizza u jiftaħ aktar mill-persuni li jkunu ġew delegati. Xhieda ta' dan u l-fatt li wieħed miż-żewġ ta' dan il-kungress u propju dak li eleġġi mexxejja futuri tal-Partit Laburista. Sistema li ser tkun ukoll ġdida l-pajjiżna għal il-mexxej Laburista. It-tieni punt ta' saħħa kbira li għandu dal-kungress huwa li approva il-linji gwida dwar il-manifest li issa ilna naħdmu dwaru fuqu f'dan l-aħħar 3 snin. Għandna idejat varji illi qegħdin jinġabru. Mhijiex ħatkun wishlist imma ħatkun roadmap għat tkabbir ekonomiku illi jilħaq lil kulħadd. Il-mexxej Laburista fakkar kif il-Partit Laburista ilu jiltaqa' ma' diversi għaqdiet mhux governattivi, unions u entitajiet oħra sabiex isir proċess ta' konsultazzjoni. Blan ewlieni jkun fejn pajjiżna jrid jasal fi żmien 10 snin oħra. Il-Partit Laburista ma jridx li jsiru weddiet li jispuntaw mill-ferneżija ta' elezzjoni ġenerali. Joseph Muscat saħaq li l-idea ta' kungress tal-Partit Laburista turi propju d-differenza bejn partit politiku u moviment, fejn f'partit politiku il-manifest ikun infassal minn kumitat bejn min-nies. Ħankunu qegħdin niftħu l-bibien tagħna beraħ lil dawk kollha li jaqsmu l-istess ideali biex nitkellmu dwar x'viżjoni għandna għas-soċjetà tagħna. U dik hija l-veru diskussjoni li għandu jkun hemm u nittama li ħajkun hemm u perswasi li ħajkun hemm matul dan il-kungress. Il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrindzo Azzopardi spjega kif is-suġġetti li ser ikunu diskussi waqt il-Kungress jinkludu l-qasam soċjali, is-saħħa, il-libertajiet ċivili, l-ekonomija, ix-xogħol, il-kultura, l-edukazzjoni, l-ambjent, il-familja u żgħażagħ fost l-oħrajn. Is-Segretarja tal-Eżekuttiv Lidja Bela qalet li għall-Partit Laburista il-membri mhumiex qegħdin hemm biss biex iħallsu t-tessera, iżda biex il-femiet tagħhom jiġu mwiżna. Il-Kungress jibda fl-14 ta' Settembru. Fit-22 ta' Settembru jindirizza l-Kongress il-mexxej Laburista Joseph Muscat, fil-waqt li l-Kongress jagħlaq ġurnata wara fit-23 ta' Settembru. Il-Kongress ser ikun qed isir ukoll fil-Gżira Awċija.